Il-bieraħ il-ħamis, 3 ijiem wara li Dr. Robert Abela ħal ġurament bħala l-Prim Ministru ta' Malta. It-tfal tal-iskola primarja ta' San Bastjan ta' Ħalqormi imorru jżuruh fl-uffiċċju l-ġdid tiegħu f'Kastilja. X'taħseb li hu xogħol il-Prim Ministru? Jaħseb il-Malta. Jipproteġi l-Malta. Juħsib il-pajjiż. Kieku inti Prim Ministru, x'tagħmel? Innaqqas naqra mill-bini u innaqqas naqra karozzi. Biex jirranġa l-affarijiet li jkun hemm, sempju fejn jilagħbu tfal. U anke jirranġa forsi jew jagħmlu xi ġnien x'imkien. Li jkollna aktar opportunitajiet, bħal eżempju opportunitajiet ta' skola, aktar tal-futbol u ta' xi sport ieħor. Jiżid iktar seġar u fjuri. X'ikollu Prim Ministru li aħna m'għandniex? Iktar flus. Ikollu Malta jissu kollha fidu. Dik manda l-Malta. Tieq tkun Prim Ministru xi darba? Le, għax ikollu ħafna kwitu. Darbek, xaġek. Għajallek. X'tixtiequ tgħidulu l-Prim Ministru? Jien nirringrazzjah tal-li qed iġib il-Malta qed imexxiha l qudiem. Ħerqa kbira l-istudenti jistennew il-wasla tal-Prim Ministru. Dan kien l-għada li ġie maħtur il-kabinett il-ġdid u dak il-ħin kombinazzjoni kienu qed jiltaqgħu il-Ministri kollha għall-ewwel darba u t-tfal iltaqgħu magħhom. Tant nemozjona ruħi, tant inħobbhom l-tfal u diskussjoni magħhom kemm tkun matura ġifieri jafu s-suġġett fil-fatt qed jagħmlu assignment ukoll u tant jagħtik pjaċir tant għandna tfal li huma ħelwin tara l-innoċenza fihom, però tiskanta kemm jafu s-suġġett u dik hija xi ħaġa li verament tolqotni kemm jafu min huwa involut fil-ħajja pubblika x'deċiżjonijiet anke x'inhu huwa kabinett, saqsejt u kienu jafu x'inhu huwa kabinett fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet. U verament emozjonat li sbaħ mod kif tista' tibda ġurnata. Għandna ħafna xogħol x'nagħmlu llum imma bdejna b'mod verament sabiħ. Li naħseb jiena kienet opportunità sabiħa li t-tfal jintaqgħu ma' persuni jekk importanti fis-soċjetà. Naħseb huwa privileġġ għalihom li kellhom din l-esperjenza biex iduru ġo dan il-bini jekk importanti u li ntaqgħu mal-Prim Ministru ġdid ta' Malta. Għal dawn l-istudenti din kienet esperjenza mill-isbaħ li żgur mhu se jinsewqa.